Illum il-ġimgħa l-kbira, il-jum li jfakkar il-passjoni u l-mowt ta' Sidna Ġesu Kristu. Wara 40 jum tar-Ramadan, il-Knisja Kattolika fakret il-mowt ta' Ġesu Kristu. F'dan il-jum ma jkun iċċelebrat l-ebda qudies ħlief għal funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib li ssir fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Din tkun ikkaratterizzata minn ġabra u anke sempliċità, waqt li l-qofol tkun il-figura ta' Ġesu imsalla fuq is-salib. Bl-artal tal-knejjes ikun imneżża jinqara ir-rakkont tal-passjoni u ssir qima lejn il-ġbija ta' Kristu imsallab mas-salib. Il-jum tal-ġimgħa l-kbira huwa wieħed ta' sawm u astinenza bitħejja għall-akbar fest tal-Knisja Kattolika, dik tal-Għid il-Kbir. Wara il-funzjoni ta' tlieta ta' wara nofsinhar joħorġu il-purċissjonijiet tradizzjonali tal-ġimgħa l-kbira bl-istatwi li juru il-ġrajiet mill-passjoni u l-mowt ta' Ġesu Kristu. Dawn il-purċissjonijiet irritornaw kif l-aħħar darba li ħarġu dawn l-istatwi kien fl-2019. Da minħabba is-sentej ta' pandemija waqt li s-sena l-oħra il-purċissjonijiet ħassru minħabba il-maltemp. Dwar dan il-jum wan jiskellem mal-istoriku Mario Coleiro. Għalkemm hemm xebħ ma' dak li jsir fi Spanja u fi Sqallija, però aħna żviluppajna l-forma tagħna. U prattikament huma manifestazzjoni biex ifakruna f'dak li għadda minnu Sidna Ġesu Kristu meta bata l-passjoni għalina, u l-messaġġ warahom huwa li bħal maħna nħarsu lejn ġbija tal-eżistana, inħarsu lejn dawn il-vari li jfakruna f'dak li għadda minnu Kristu, u l-personaġġi li jkun hemm fil-purċissjoni huma kollha personaġġi li kienu qegħdin jirriflettu dak li għadda minnu Kristu. Il-purċissjoni bil-vari tal-ġimgħa l-kbira issir fit-12 il-lokalità f'Malta u f'Għawdex issir f'5 irħula.